Fl-2008 meta kienet iżur Smart City, il-Ministru Austin Gatt wieħed li l-proġett ser joħloq eluf ta' impjiegi. It will create a minimum of 5,600 jobs, which I have little doubt will be taken, or mostly taken, by Maltese students. Iżda ġimagħtejn ilu il-Ministru Austin Gatt iddikjara hekk. Issa, m'hemm ebda obbligu ta' qas impjieg wieħed. One News saqsa lid-deputati nazzjonalisti dwar min għandu jerfa' responsabilità politika għal dak li ġara. L-eks Ministru tat Trasport Ġesmont Muljet jgħid li min kien involut floti tal-kuntratt ta' Smart City għandu jassumi responsabilità politika. Min taħseb li għandu jieħu responsabilità politika għal fatt li Smart City m'għandha l-ebda obbligu ta' impjieg wieħed kif qal il-Ministru Austin Gatt? Responsabbli għalija. Austin Gatt ġifieri? Responsabbli għalija. Muljet jgħid li kulħadd jaf għal min qed jirreferi. U min hu responsabbli għalih? Kulħadd jaf. Deputati nazzjonalisti oħra kienu skomdi jgħidu min ser jerfa' responsabilità politika. Qed jingħad li Smart City. Naqra maġġel ta' skużawni. Għax l-affarijiet. M'għandix iwieġbek. Austin Gatt qal li m'hemmx obbligi ta' impjiegi minn Smart City, m'għandux jassumi responsabilità politika. Naħseb mela f'dak il-każ saqsi lilu. Li rigward Smart City, min għandu jassumi responsabilità politika għal fatt li qas għandhom obbligu ta' impjieg wieħed? Skont rapport tal-KPMG li fuq il-Parlament ivvota biex japprova l-proġett ta' Smart City, sal-aħħar ta' din is-sena kellu jkun hemm 2800 impjegat f'dan il-proġett.